Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin, eżis aħwa u familja ta' River of Love, il-lejla ġodan il-service, għanna madwar Isusja fl-imkien il-messagġ tal-axħar tas-sena u jalla daw klim li ħatisimu kun ta' kuraġġ, sosten u jatuk tama u kola l-ġejjin. Fidejn il-mara tiegħi, Marjella. Għajjimni l-mulej fil-5 ta' filgħodu u nirringrazzjah għaliex il-kelma ta' kuraġġ li tani ħan ixxerja magħkom u kelma wkoll ta' proponiment ta' sena ġdida. Nafu li kull sena nippruvaw nagħmlu xi ħaġa ħjar u l-mulej jridna dejjem nagħmlu xi ħaġa ħjar biex nimmaturaw minn glorja għal glorja għal glorja. U filgħodu x'inqomt l-ewwel ħaġa li rajt hija qisha ta' bookmark li l-pastor għandu fl-uffiċċju tiegħu huma kienu reqdin qed jonħru u jiena qed nieħu pjaċir qed inħares lejn din il-bookmark li tajt be still and know that I'm Lord. Dak il-ħin fil-ħemda fil-5 tu pjaċir li l-mulej jgħidlek be still and know that I'm Lord. Wara ftit niftaħ in-noti tiegħi għax kont diġà ħarbix xi ħaġa. U xi niftaħ in-noti tiegħi nara bil-Malti, biżżejjed, kunu qafu li jien il-mulej. Niftaħ il-kelma tiġini fuq Psalm 46 li huwa s-salm li propju jgħid dan il-kliem. Għatlu fil-5 ta' filgħodu mulej Ġesu, ġa tajtili 3 darbiet. Meta xi ħaġa hija darbtejn hija diġà konfermata minn Alla ħseb wara 3 darbiet. U għatlu se noqgħod kwieta u nara xi titgħidli. U apart il-kelma li tani personali nemmen li da Psalm 46 taquli għalina l-Knisja għax kif qal ibni żgħir fil-waqt li d-dinja kollha sfortunatament iħarsu lejn ċirkostanzi u jibżgħu, il-mulej tagħna jwedna li jekk aħna nħarsu lejh ara xweda kbira jtina. U jekk għandkom il-pjaċir tiftħu miegħi dan is-salm u nara x'qed jgħidilna llum il-mulej f'din l-aħħar tas-sena. Is-Salm 46 jgħidilna dan il-kliem. Alla u l-ken u l-qawwa tagħna. Ken u qawwa u Alla lina. Għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq għalhekk ma nibżawx jekk l-art titried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Anqas jekk jgħajtu u jolew l-mijiet jew jiteżżu l-muntanji mit-tqanqil tiegħu. Il-mulej tal-eżerċti huwa magħna, fortizza lina Alla ta' Ġakob. Hemm xmara vers 5 li s-swieqi tagħha iferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Vers 6 jgħidilna hemm Alla f'nofsna ma jitħarrikx, jgħinna Alla ma tbexbix tas-sebħ propju dak il-ħin kien il-5 ta' filgħodu. Tredu l-ġnus mhux hekk qed jagħmlu, iġarfu l-saltniet jiġġarfu. Iddewbet l-art malli semma leħnu il-mulej tal-eżerċti magħna niftakru li huwa fortizza lina Alla ta' Ġakob. Ejjew waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Iwaqqaf il-gwerer sa tarf l-art. L-ark jaqsam u l-lanza ikisser. Jaħaq il-tarka bin-nar u jgħid biżżejjed. Kunu qafu lina Alla l-għoli fuq il-ġnus oli fuq l-art, il-mulej tal-eżerċti huwa magħna fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Xi pjaċir l-aħwa inkunu nafu li fost iċ-ċirkostanzi li għaddejjin bħalissa Alla jibqa' dejjem kif kien dejjem magħna il-fortizza tagħna. Intom tafu bħali l-fortizzi li hemm f'Malta kemm konna niftaħru bihom, kemm kienu jagħtuna il-protezzjoni mill-għadu. Aħseb wara Alla ta' Ġakob li huwa Alla tagħna li huwa l-istess Alla ta' Mosè, x'fortizza huwa kbira għalina. Amazing.
Għatlu grazzi mulej dal-ħodu li inti qed tikkunslana b'dan is-salm li qed jgħidilna li inti qiegħed li hu qiegħed għalina. U mbagħad qatt kwieta x'hekk qalli, be still and know that I'm God. U l-mulej fl-ispirtu tiegħi beda jkellimni u jgħidli irridkom tħobbu lil xulxin. Ma mhux biss. Irridkom tħobbu lil xulxin u nixkom tifhmuha sewwa l-aħwa di. Bħalma ħabbejtkom jien. Stenna. Irridkom illi tixtarruha u tkun revelazzjoni f'isem Ġesu Kristu għalikom kif kienet għalija. Bħalma ħabna hu. Għaliex ħafna minna jaħsbu li qed jagħmlu rida Alla. Ħafna minna jaħsbu li nafu nħobbu, però fir-realtà inħobbu bil-mod tagħna. U l-mulej mhux hekk irid. Il-proponiment li jridna li konna ta' din is-sena l-ġdida huwa li nħobbu lil xulxin kif ħabnu. Kif ħabnaw? Intom tafu li meta aħna konna għadna midimba l-aħwa, meta aħna konna għadna unrighteous, maħniex fis-sewa ta' Kristu, maħniex covered bid-dem ta' Kristu, u mit għalina. U għalhekk m'għandniex skuża li ngħidu għax dawk huma d-dinja aħna nħobbu l-xulxin aħwa u daqshekk, għax bħalma Kristu ħabb id-dinja u ħabb lilna meta aħna konna għadna maħniex denji, hekk ukoll aħna rridu nħobbu lil xulxin. Speċjalment dawk li mhumiex denji, ifhmuni, tal-imħabba tagħna. Dawk li jgħidu fuqna, dawk li jitkellmu kontrina, dawk li joboduna. Di mhix kwestjoni ta' maħfra, il-maħfra hija sabiħa kif kienet jgħid il-pastor x'tinħeles int, imma din hija livell aktar għoli. Mhux biss naħfirlu għax bniedem għamilli xi ħaġa u ngħid kun imbirek. No. Il-mulej meta kien qiegħed fuq is-salib l-aħwa, lil dawk in-nies li kienu qegħdin ittuħu jbajltulu, apparti li qallhom aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu, li jista' jagħti il-każ li xi jaħwa ma jkunux jafu li qed jagħmlulna l-ħsara. Ġesu li huwa Alla nnifsu li għandu l-qawwa tad-dinja kollha u iżjed. Ifhmu aħwa, meta kienu qegħdin isamrulu jdejh fuq is-salib, ma taħsbux li seta li walla l-ħaj, li wera dik il-potenza kollha li kien iqajjem mill-imwiet il-Lażru nies oħra jagħmilhom mirakli. Dawk li kienu qegħdin idaħlulu l-imsiemer fuq idejh. Ma taħsbux li dak il-ħin kellu l-qawwa li jgħid Alla, nizzel lightning mis-sema u jaħraqhom kollha hemmhekk u jħallihom mejta fl-art. Ma taħsibx li kellu dik il-qawwa meta nafu s-sinjali u l-leġubijiet li jagħmel fi żmienu. Allura għaliex ma milix? U beda jgħajjat u jħoss lu ġieħ. Għaliex? Biex juri li n-natura tiegħu hija imħabba. Imħabba għall-għadu. Kulħadd jaf iħobb il-min iħobbu. Kulħadd jaf il-ħobb il-ħutu tal-Knisja, imma ftit huma dawk li veru jagħmlu dak li għalinna l-mulej li għandna nagħmlu li nħobbu lil xulxin kif ħabna hu. Hemmhekk fejn ħanaraw il-Kristjaneżmu. Nammira ċerta aħwa illi jilqaw fid-djarhom aħwa oħra li jkunu weġġawhom, li jkunu għamlulhom id-deni, nammirhom għax l-Evanġelu sħiħ jgħixuh. U d-domanda tiegħi llum għalikom f'din is-sena l-ġdida huwa aħna qegħdin ngħixu l-Kristjaneżmu veru li qed jgħidilna l-mulej. Jew kellet ngħixu l-Kristjaneżmu tagħna li huwa li nħobbu l-xulxin għax minn għalija ħfirt il-min weġġani. Lil dik il-persuna li tikkuntattja lill-familja tiegħi biex twerwirhom kontinwament minna, biex aħna ma nintaqgħux ma' familja tiegħi stess. X'ħan nagħmel? Inċempilla nibatet ix-xejjer u ngħidilha ma tċempillhomx iktar għax qed timlihom kollha biża' u qed tipprova tbedda u tagħmel ix-xogħol tal-mulej witchcraft. Jew inkella inħobba, irridilha ġid, nixtrila rigal għall-miliet,
inċempilla u nagħtiha l-awgurju. Mhux hekk tajt. Kristu stess għamel dak li għamel fuq is-salib. Mela bis-saħħa ta' Kristu fija u fina kollha, jekk aħna verament imwildim mill-ġdid, nista' nagħmlu dan. U llum se nagħtikom xi storja żgħira u anke żewġ skritturi biex inkunu nistgħu nikkonfermaw dak li qed jgħidilna il-mulej. Morru Mattew 5 vers 47 li jgħidilna. U jekk issellmu lil ħutkom biss, xi tkunu qed tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan. Għalhekk il-mulej jgħidilna kunu mela perfetti bħalma hu perfett hu. Meta darba minnhom saqsejt il-mulej kif jarani, għalli mor quddiem il-mera. U mort quddiem il-mera, u quddiem il-mera ma rajtx lil innifsi, għax il-mulej urini li hu qed jara lilu nnifsu. Jekk aħna verament nipperfezzjonaw ruħna u nobdu kif qalinna hu, m'hemmx distinzjoni bejna u bejh. U b'dik il-grazzja li kellu hu, li f'dik id-dbatija kollha iħobb il-dawk li qed iweġġawh, aħna nistgħu nagħmlu l-istess. Ejjew nikbru l-aħwa. Ejjew ma nibqgħux iżjed karnali u nħobbu biss il-min iħobbna u taħparsi lil dawk jew forsi nitbismulhom mbagħad ngħidhom wara darhom. Ejjew verament nagħmlu din is-sena l-ġdida dak li qed jgħidilna l-missier li hija l-imħabba agape li mhijiex imħabba tad-dinja, mhijiex imħabba tal-bniedem. Bejna nfusna din hija impossibbli. Imma bil-grazzja talla hija possibbli bħalma kienet possibbli. Għal ċerta wieħed din hija storja vera, Gabriel kien jismu. Mela da Gabriel kien wieħed mill-uniċi Kristjani li kien hemm fil-pajjiż barra minn Malta. U kien hemm grupp bħal meta tajt il-mafja ta' dal-pajjiż. U veru ma kinux jaħmluh il da Gabriel u l-familja tiegħu. U da Meti kien jismu, Matthew for short, li kien il-leader ta' dan il-grupp ħażin. Ftehmu biex jaraw kif jagħmlu biex joqtlulu l-familja tiegħu u l-uliedu. U fil-fatt l-armata ħażina iċċirkondawhom lil Gabriel ħallew ħaj, però qatlulu lill-uliedu l-familja u l-mara kollha qudiemu. U qalulu issa prova li inti veru Kristjan. Għax kienu jafu li l-kelma talla tajt li trid tħobb il-min jagħmillek id-deni. Ma kienx easy għal Gabriel. U l-verità kienet li jagħmel perjodu jħossu depress ħafna. Kemm minħabba l-loss tal-mara u d-dieqa li ma kellux iżjed lill-uliedu, kif ukoll minħabba r-rabja naturali, karnali li kull bniedem iħoss. Però dana Gabriel kellu għażla. U għaljew ħaħalli dil-esperjenza tfarrakni u tibatni l-infern, u mpaxxi x-xitan, jon kella dil-esperjenza se nikber minna, se nieħu opportunità u se nagħmel kif ma qal Kristu. U ddeċida li jagħmel tieni waħda. Tantu hekk li hija storja vera li dawn Matthew il-grupp tiegħu li kienu qabduhom u kienu qegħdin il-ħabs tal-li qatlu, iddeċida li jmur jarhom. Bħal Gabriel hemm diversi li huma Kristjani ġenwini li jmorru jaraw persuni li jkunu għamlulhom l-ħsara. U ddeċida li beda jmur jarhom waħda waħda. Beda jaraf lil min qatel il-libnu, beda jaraf lil min qatel il-martu. U l-iktar diffiċli għalih li kien li jmur iżur kien lil Meti stess, li kien hu il-ħsieb behind il-qatla ta' familtu kollha. Imma l-grazzja li kellu fih u d-deċiżjoni li hu li jagħmel bħal Kristu għenitu biex imur ikellem dan Matthew ukoll biex ikellmu fuq il-grazzja talla. U x'ħin da Matthew jew Meti li trid ra li da Gabriel li ma kienx jaħmel kien Kristjan ġenwin, ma rridx jemmen li anka f'dik il-ċirkostanza mar iżuru, mar ikellmu fuq il-kelma talla u hemmhekk dan Meti id-dispjaċih minn qalbu u konverta. L-attitudni tagħna naf li easy mhijiex, imma l-attitudni tagħna tista' tkun ta' ministeru għal xi ħadd. L-aħwa kultant l-iktar diffiċli għalina li mhux naħfru biss illi nagħmlu l-ġid u nħobbu mhux ikun min jgħid barra jew min jgħid kontrina, imma jkun ta' darna stess.
Aħna nisimgħu ħafna familji fil-problemi. Jista' jkun il-mara tiegħek stess li taħdem kontrik. Jista' jkun ir-raġel tiegħek stess li jaħdem kontrik. Jista' jkun uliedek stess li jagħmlu kontra dak li tixtieq inti. U dik tkun l-iktar diffiċli illi wieħed iħobb lil dawk li inti stess suppost qed jagħmlulek il-ġid u jkunu qed jagħmlulek id-deni. Imma l-mulej jgħidilna minn din is-sena li l-proponiment tagħna huwa li rridu nbidlu l-attitudni aħna. Irridu nieqfu nitolbu għal żwieġna biex jinbidlu. Irridu nieqfu nitolbu għat-tfal tagħna biex jinbidlu. Imma rridu nkunu umli biżejjed l-aħwa f'din is-sena li ngħidulu missier hawnien l-ewwel biddel lili. Fejn għandi bżonn ninbidel jien urini. Ħalli nkun ta' dawl għal dawk il-persuni li jista' jkun fil-familja tiegħi li qed idejquni, li qed jirritawni, li qed jaħdmu kontrija. U permezz tal-Evanġelu ħaj fl-azzjoni li jiena nkun qed ngħix magħhom huma jistgħu jikkonvertu. Għaw ħafna persuni, forsi jiena mhux l-ewwel darba li kont nagħmel l-iżbal, biddel il-dak, biddel il-ieħor. Imma din hija talba egoista. Din hija talba ta' selfishness, għaliex aħna timmorru quddiem Alla u qed ngħidulu lil da, ara x'ħat tagħmillu għax jien tajba. Ftakru li ħadd minna mu tajjeb quddiem Alla. U għalhekk l-ewwel ma rridu nagħmlu huwa biddel lili Sinjur. X'hemm fija li jiena rrid nagħmel differenti? Ħalli żewġi stess u ħalli wliedi stess, jew l-kuġina, jew it-tzijiet, jew ommok u missierek min huma jistgħu verament jaraw l-Evanġelu fija. X'minni qed nagħmel biex qed iġib fihom dan it-tqanqil ta' ribelljoni. U meta inti tmur quddiem Alla b'dik l-umiltà, il-mulej jieħu pjaċir bik. U l-mulej jkun jista' jaħdem. U jekk inti bħala mara miż-żewġa, nitkellem jiena bħala mara miż-żewġa, jew ikun ir-raġel, tixtieq titlob għall-mara jew tixtieq titlob għar-raġel, itlob hekk. Missier, nitolbok għar-raġel tiegħi li jkun il-persuna mhux li rrid jien, imma l-persuna li inti tixtiequ li jkun għalik. Għax meta u jkun il-persuna li jagħmel dak li tixtieq int u se jkun miegħi dak li inti tixtieq u jien inkun kuntenta. U għalhekk il-mulej inħoss fl-ispirtu tiegħi hekk u anke kellimni ċar dalodu li l-mulej f'din is-sena jridna nitilgħu f'livell aktar għoli ta' imħabba. Mhix biss imħabba egoista biddel l-ieħor għax jiena timbati, imma l-imħabba li jiena nħobb lil min mhuwiex denju li huwa maħbub. Lil munet u ħeġġana jista' jkun kuljum. U għalhekk il-maħfra tkun kuljum, imma mhux biss il-maħfra, hawnhekk qed nitkellem fuq li tagħmel il-ġid, filli tkun twajba u twajjeb ma dak il-persuna li lilek jikisrek, li lilek jinsultak, li lilek jinjorak, li lilek jiksrek quddiem in-nies. U meta inti tkun twajba mal-bniedem, tista' tkun il-mara u tista' tkun ir-raġel, tiftakar li l-għadu li qed juża lil dak il-persuna jew dik il-persuna tista' tkun tal-familja jew ħabiba tal-qalb for a purpose, il-krudeltà li l-ispirtu ħażin qiegħed juża lil dak ir-raġel biex lilek iweġġak, tiftakar li wans li għandna l-Kristu fina, l-imħabba ta' Kristu fina hija ħafna ikbar mill-krudeltà ta' dak l-individu. Allura meta inti tkun aware u rrid ikollok rivelazzjoni ta' din il-kelma li qed ngħidlek, li l-imħabba li sawwa fina hija ħafna ikbar mill-krudeltà tal-għadu, u mbagħad l-għadu torbotlu jdeh u ma jibqax iktar jista' juża lil dak l-individwu għal skop. Naqraw xi żewġ skritturi oħra relevanti ma' dan is-suġġett u nkun nista' niġi għal konklużjoni għax dan kien ħsieb tal-ewwel tas-sena. Morru l-aħwa tal-aħħar tas-sena u tal-ewwel tas-sena wkoll għax għadha hija l-ewwel tas-sena. Morru Rumani 5 vers 5. U għattilkom tal-ewwel tas-sena li xalkemm qegħdin l-aħħar tas-sena, il-proponiment li qed nitkellem fuq huwa għall-bidu tas-sena. Mux għall-axħar ta' dis-sena, morru Rumani 10 vers 10 li għajdinna li mħabba talla semmejta din il-kelma issawwat fi qlubna permezz ta' min? Permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna.
Melejja l-aħwa li ma naqtawx qalbna għax ngħidu l-imħabba tagħna bħala individwa hija sekulari. X'jiġifieri sekulari? Hija kulturali. L-imħabba tiegħi hija personali u waħdi ma nasalx. Ejja ma naqtawx qalbna għax il-mulej fakkarna f'dan iż-żmien li qed ngħixu fih, f'din is-sena l-ġdida, li hu ma ħallenix il-tiema l-aħwa, ifhmuni. Il-mulej li natana l-ispirtu tal-verità biex jgħinna fit-triqatna kollha u fit-tentazzjonijiet kollha tal-għadu. Ma nibqgħux nitolbu l-Alla biex ma jkollniex iżjed tentazzjoni, għax dik mhix talba tajba. Intom tafu li anka Kristu stess kien ittentat li kien il-perfezzjoni. Mela aħna se jkollna ħafna tumbati għax il-mulej għalinna li fit-triq ħajkonna ħafna, pero għalinna wkoll li blajnuna tal-Ispirtu Santu li aħna narfuh għax għandna l-Ispirtu fina jista' jgħinna u jigwidana biex nagħmlu dak li Kristu għalinna li għandna nagħmlu ibsa kemmi ibsa. Faċli mhijiex, jien l-ewwel waħda bħalkom insiba ibsa. Imma mbagħad niftakarx għal il-klim ta' Kristu u niftakar li għalinna l-Ispirtu Talla jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. U meta jiena nagħti l-grazzja u meta jiena nimxi bl-imħabba blej l-iktar persuni li lili personali jisfidawni, jiksruni, jweġġawni, is-sodisfazzjon li nibda nħossu huwa tant kbir mhux biss għaliex naf li Alla hu miegħi u jtina dawk il-barkit kollha li għalinna f'Salm 46 li huwa l-fortizza tagħna u qiegħed magħna, imma tħoss anke sodisfazzjon minn din-dinja. L-inti tajt irnexxieli, qiegħda nobdi, bħal meta t-tifel tiegħi jgħidli qed nobdik mami u ngħidlu iva, kuntenta bik u jieħu pjaċir wkoll. U hekk kull mulej tagħna. Meta jarana li qegħdin nobdu u meta jarana li qed nagħmlu sforz biex nippruvaw nobduh u nagħmlu l-aħjar effort tagħna u mhux fortizza jkun għalina kontinwament magħna u laqqas għandna idea il-ferħ li jtina f'qalbna. Għalhekk ibni żgħir meta qal waqt id-dinja qiegħda tħares lejn in-news u tibża minħabba hekk u minħabba hekk, we are rejoicing u nisfnu nikkantaw shouts of joy għal vittorja li aħna għandna fi Kristu u ma nridu qatt ninsew għal-aħwa. Għallu huwa faċli meta nħarsu lejn ċirkostanzi ta' bħalissa x'inhu jiġri minflok inkunu kuntenti ngħidu kif saret il-ħajja, kif m'għadniex l-istess, kif aqqas nistgħu niċċelebraw il-festi kif konna qabel, hemm xi ħaġa tħossha hekk barra, xi ħaġa differenti fid-dinja. Imma fl-ispirtu m'hemm xejn differenti, anzi fl-ispirtu nistgħu nissaħħu iżjed f'dawn iċ-ċirkostanzi għax iżjed kemm kun jibsa l-ħajja, iżjed id-dawl tal-Ispirtu Talla jgħinna u joħroġ minn fina. Għalhekk ejja nifirħu l-aħwa u ejja nitalmu nobdu mill-familja stess, għax meta naraw li aħna qegħdin nbidlu kif qed jgħidilna Kristu, mhux biss ħanaraw il-bidla minn ta' madwarna, mhux biss is-sodisfazzjoni nħossu fenomenali, imma l-Alla magħna kontinwament tħossu tanġibli, anke jekk ma nistgħux naraw, imma tħossu li qiegħed miegħek u jgħinek minn jum għal jum. Morru Mattew 5 vers 7 u 40, ma rridx intawwal, li għajdinna dal-kliem. Smajtux intqal, ħobb lil lajrek, obbot lil ladu tiegħek, tuni daqsxejn ilma please, imma jien ngħidilkom, ħobbu lil edewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li għandkom il-kelma li jippersegwitakom. Għaliex? Biex tkunu, għajduli, x'inkunu? Ulied ma jafu xikunu, aqraw li għajdu li intom biex inkunu uliet missirkom li u fismewiet. U l-kelma tal-Alla wekket tajdinna biex aħna nkunu uliet l-aħwa. Irridu bil-fors namlu dak li qed jgħidilna u. Ma nibqgħux iżjed egoisti. Nibdew inħobbu lill-ladu tagħna u trasformazzjoni fil-ħajja tagħna narawha mill-jum għall-ieħor. Ħanajdilkom l-aħħar storja l-aħwa bħala ħsieb tal-aħħar tas-sena u l-bidu tas-sena wkoll. Darba kien hemm raġel u dan ir-raġel kien iħobb ifittex persuni li fil-ħajja kellhom inqas xorti minn ħaddieħor. Persuni li forsi kienu jieħdu drogi, jixorbu, ġejjin mill-livell baxx tal-ħajja, persuni m'għandhomx fejn joqogħdu u kien jidħol fl-erien u jfittex nies li ma jafux il-Kristu u jħuf u jdur u jaqgħad biex jittrażmetta l-Evanġelu.
Mela darba minnhom biddel il-pajjiż, mar f'pajjiż ieħor. U raġa beda jfittex dawn it-tip ta' nies biex ikun ta' dawla lihom. U mar knisja ġdida. U x'indaħal f'din il-knisja ġdida kien hemm żewġ persuni li suppost kienu aħwa. U minflok laqgħuh dal-persuna qalulu isma' int. Qalulu aħna ġieli narawk ta' tmur f'ċerta postijiet li mhux suppost inti tmur. Aħna m'għandniex pjaċir bik ta' f'dil knisja, għax aħna fil-knisja ma rridux tip ta' nies bħalek. Ħares lehom u qallhom intom suppost aħwa lil qajtuni. Qallhom nixtieq infakkarkom li Ġesu Kristu binalla l-ħaj il-perfezzjoni. Nies bħalkom ikkritikawh u nies bħalkom qatluh bil-ġudizzju tagħkom. U għadkom l-istess. U telaq il-barra. U kultant anke n-nies tal-Knisja ipaċbċu fil-vojt, jiġġudikaw lill-istess persuni li aħna fajnejna naħsbu u narawhom li mhumiex bħalna u nkunu arroganti għaliex quddiem Alla mmorru minn għalina li aħna sewwa u nkunu maħmuġin iżjed minn dak il-ħuna li aħna qegħdin niġġudikaw. U għalhekk l-aħwa llum inħoss li l-mulejt jgħidilna biex inkomplu nimmaturaw dejjem iżjed mill-jum għal-jum, minn sena għal sena biex inkunu verament id-dawl tad-dinja, id-dawl tal-ħajja. U hekk nixtieq illi qabel ma nagħlaq l-aħwa nitolbu hekk talba flimkien, nitlobkom illi tqumu bil-wieqfa. U nitlob l-Alla magħkom. Nitlob magħkom din it-talba partikolari skont is-suġġett li u l-ħsieb illi l-mulej poġġili f'qalbi. Li huwa loving the unlovable. Li nħobbu lil dak li mhuwiex denju tal-imħabba. Mulej Ġesu għajdu miegħi. Nirringrazzjak ta' dan il-ħsieb qasir li tajt l-oħti u l-pastor tiegħi Marjella fl-ispirtu ta' ħalija. Iva mulej, mhux qed nismakom. Iva mulej, faċli mhijiex. Imma permezz tal-grazzja t'Alla u l-ispirtu t'Alla li hemm fina nista' nħobb il-dak illi mhux amabbli bħalma ħabbejt int fuq is-salib meta dawk li kienu qed iweġġawk għattilhom aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mulej Ġesu, tina l-grazzja li nikbru, li nimmaturaw f'din l-imħabba, ħalli mhux biss inħobbu l-xulxin bħal qabel, imma nibdew inħobbu l-xulxin kif għattilna inħobbu int. Mulej Ġesu, il-grazzja tiegħek fina hija biżżejjed biex għal din is-sena li se niġu l-ġdida nagħmlu dak li qabel ma stajniex nagħmlu. Dan nixtieq nitlob f'isem Ġesu Kristu. Amen u alleluja. Grazzi mulej. Amen, alleluja. Poġġi bil-qeda, żaħwa, poġġi bil-qeda. Relax. Minna ftit ieħor ħanħeħdu xi testimonjanzi ta' ringrazzjament. Llum peress li l-aħħar ġurnata ta' din is-sena xtaqt nixxerja magħkom ftit punti ta' inkoraġġiment. Ma ħanaqra magħkom. Iftħu s-salm miegħi 46, Salm 46. Ija. L-istess wieħed. Għax is-Salm 46 il-mulej kitbu għal River of Love. Biseta? Interessanti. Amen, alleluja. Grazie mulej. It's good to see all of you. I wanna take this opportunity to greet those who are following this message from different countries and you are English speaking. And certain things I'm going to say right now, I'm going to say them in English, but I'm about to read Psalm 46, which I jokingly, but also believe so in a sense, to a certain extent. I believe Psalm 46 was written for us, for River of Love, and for all the family of River of Love all over the world. Amen. I'm going to read it in Maltese. bil-Malti. Wherever you are, you may read it in English. Psalmi 46. Ken u qawwa walla għalina għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq
Għajnuna kbira sibnieħ fid-dwejja. Għalek ma nibżawx jekk l-art titrijat. Jew iġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Anqas jekk jajtu u jolew l-mietu, jew jitezzu l-muntanji bitqanqil tiegħu. Il-mulej tal-eżerċti mana, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Hemm xmara bej Santa Luċija, ħalaxa u ħaltarxin. L-swieqi tagħha iferħu l-belt Alla. Jisimha xmara ta' mħabba. River of Love. Amen. L-amara għaddisa tal-oli. Hemm Alla f'nofsa, kulħadd jgħid Alla f'nofsna. Ma titħarrikx. River of Love ma titħarrikx. Kulħadd jiddikjara River of Love ma titħarrikx. Jgħin Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Tredu l-ġnus u ġarfu s-saltniet. U vera sar u ħajkompli seħ. Id-dewbet l-art mal-li samma leħnu. Il-mulej tal-eżerċti mana. Il-mulej tal-eżerċti mana. Għalina fortizza Alla ta' Ġakob. Ejjew araw xamel il-mulej. U poplu ta' Malta u Għawdex. Emejjel tal-ħagġeb fuq l-art. Minn għaftet juħar ħentom ħad itkellmu xamel ma'kom il-mulej. Iwaqqaf il-gwerer satar fl-art. L-ark jaqsam u lanza jkisser. Jaħraq it-tarki bin-nar u jgħid. Biżżejjed. Kunu għafu li jien Alla. Oli fuq il-ġnus, oli fuq l-art. Il-mulej tal-eżerċti mana, kulħadd jiddikjara fl-imkien miegħi. Il-mulej tal-eżerċti mana, fortizza Alla ta' Ġakob għalina. Alleluja! Gloria al-mulej. Amen. Din hija kelma number one hija biblika. Imma number one hija kelma ħajja, hija kelma allum, hija kelma profetika. Illum aħna tnejxu f'Salmi 46. Peress li jiena ma nemmenx fil-kombinazzjonijiet, u anke jekk ma tamminx l-aqwa li nemmenu jien, hija miktuba River of Love dik. Għax hemm xmara li tferraħ qalb il-mulej. There is a river that makes the heart of God glad. Hallelujah! Thank you, Lord. Let me just share with you a few points. I want to share them in English and as well as Maltese. Għasan fi ma'kom f'daw punti qabel ma nitolbu, before we pray. Before we pray the blessing today. I want to share with you just phrases to inspire you. Frażijiet biex jispirawkom. When I was a kid, when I was younger and cuter, hallelujah, I am still cute, praise the Lord. Thank you, Lord. I had a wardrobe, kelli gwadarobba. U kon nikteb is-sayings fuqhom. Infatti dik il-gwadarobba għandha Tommi, issa mleta affarijiet tagħha msomma. U għandi ħafna sayings fuqhom dal-wardrobe. But this wardrobe I had painted white and I used to write many sayings. And one of the sayings that I wrote, waħda mis-sayings li rajt fuq dal-gwadarobba kont ktibtek kara. Live for today. Learn from yesterday and dream for tomorrow. Hallelujah. Eħx allum. Itallem mil-beraħ u waħlom għal-għada. Hallelujah. These are some thoughts I want to share with you to inspire you. Yesterday is gone. Il-biraħ għadda. This year is over. Din is-sena spiċċat. But this year will remain forever a teacher for our future. Imma din is-sena li għaddiet ħatibqa' dejjem l-għalliema tagħna.
So I cannot change anything about yesterday, but I can learn to make a better tomorrow because of yesterday. Jiena ma nista' nbiddel xejn fuq il-bieraħ, imma nista' nitgħallem ikolli futur aħjar billi nitgħallem mill-bieraħ. Hallelujah. Today is your present. Many of you have seen this. Today is your present, that's why they call it a gift. Illum huwa l-present, il-present tiegħek. Għalhekk jgħidula lotja, don. Tomorrow is your opportunity. It's a change. Tomorrow you and I have an opportunity to make a change. Don't wait for others to make change. You be the change that you want to see in this world. Unuġi toqgħod tistenna l-ħadd ieħor jagħmel bidla. Toqgħodx tistenna l-gvern jagħmel il-bidla. Toqgħodx tistenna l-partiti u l-politika jagħmlu l-bidla. Alla tgħidilkom poplu tal-Mulej, intom kunu l-bidla. Għada huwa l-opportunità tiegħek biex inti taħtfu u tgħid jien ħanagħmel il-bidla. Jien il-bidla. Amen. River of Love hija l-bidla f'Malta u Għawdex. Halleluja. Kulħadd jgħidha warajja jiena l-bidla għal pajjiżi. Halleluja. Naqbad din l-opportunità. I grab hold of this opportunity. This is my chance and I'm going to take it. Dan huwa ċans tiegħi u ħanaqbdu. Amen. Close the doors for what God said it's over. It's done. Għala il-bibin f'ħajtek. Għal dak li għalla għallek isma, spiċċa da sekk, għadda. U ġud minkom, il-lejla tiddu damlu deċiżjoni li ċertu affarijiet għaddew, da sekk, over, done, mitfun. Terġax jipprova tqajjem dak li għalla għallu miet. Amen, brothers and sisters. Kristjani ta' Malta u Għawdex, insara u poplu ta' Reda Tajba. Dak li spiċċa, dak li għalla għallu miet, rodlu s-salib. Done. It's in your past. Huwa fil-passat tiegħek. Spiċċa. It's over. Amen. Everybody say it, it's over. It's done. It has passed. Spiċċa u għadda u ħajja fil-lum. Illum l-aħħar. Illum l-aħħar li ħsibt fuqha. Illum l-aħħar id-diljajt magħha. Kemm hawn Kristjani id-diljaw ma' affarijiet li ġorruhom minn sena għal sena. Illum iqaf. That's it. Iqaf. Dak li qed jiena illum int iqaf. That's it. Ara ma tiġix semmili l-għada dak li qed tiddilja miegħu illum għax illum inti suppost għalaqt il-bib. Għalaq, that's it. Spiċċa. M'intix induna li għal xejn qed iddur mal-istess montanja? Iqaf. Ibda tilqa l-muntanja issa. F'isem Ġesu Kristu. Iqaf qod iddur mal-muntanja. Stop going around the same mountain. Now it's time to climb the mountain. And it's even better. It's time to claim the mountain in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Wasal iż-żmien li issa nefqu nduru mal-muntanja. Bħalma jgħid il-Malti qaf iddur mal-lewża. Issa kul il-lewża. Aqbad u dik il-lewża u kula. Amen. Għajt il-dak taħdejk aqbad il-lewża u kula. Amen. Nixxieq li xi darba jkollu program fuq television u forsi xi darba seħ. U tafx ħan semmih kull il-lewża. Le, mhux ħan semmih kull il-lewża. Tafx ħan semmih straight forward. Amen. Għandu kun kitteċa kan hemm wieħed jismu Black Antonieri, mhux veru, kien hemm. U dan semmuh straight forward. Amen, jien straight and I'm always going forward. Amen. Hallelujah. Jekk xi ħadd jisraq li dak it-titlu ħan ikklejmi jalek il-royalties. Hallelujah. Amen. Anyway, it's over. Dak li l-mulej fej ek miegħu, ejdlu mulej grazzi li jien infejja f'isem Ġesu Kristu.
Dak li l-mulej ħelsek minnu, iqaf id-dilja miegħu għajdlu grazzi mulej li ħlisni. Jista' jkunu sigaretti, jista' jkunu vizzji. Għalqu dak il-bib il-lejla, illum għalqu dak il-bib. Għalqu dak il-bib. Kemm għandhom nara, kemm għandhom naqaf l-istess vizzju. Għalqu dak il-bib. You're wasting your life. You're wasting your time. Time is precious. You will never gain another minute lost. Il-ħin huwa prezzjuż qatt minn ħaderġa tirreġġa lura minuta li inti tlift. That's it. There's a lot to be done. And most of you, or should I say not most of you, but some of you are still going around the same thing. You're that hamster. Hamsters, be free in the name of Jesus tonight. Amen. Iqaf mur dur dik ir-rota. Hamsters kunu ħilsa l-lum f'isem Ġesu Kristu. Iqaf illum il-gaġġa, il-biba hija miftuħa oħroġ. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Don't keep looking at your past, or else you will stumble in your future. Tibqax tħares lej il-passat, għax inkella ħadet fixkel fil-futur tiegħek. Tibqax tħares lej il-passat, għax inkella ħadet fixkel fil-ġejjieni tiegħek. Jekk ħatibqa' tħares l-għada, jekk inti ħatibqa' tħares lej il-bieraħ, m'intix ħajrnexxielek għada. Tittimxi l-qudiem. Farrakt, iqaf. Waqajt, qum. Kissirt, irranġa. Amen. Ħattejt, ibni. Waqajt, erġa' qum. Erġa' waqajt, erġa' qum. Imma passer erġa' qum. Hello. Amen. Thank you, Lord. You can't look ahead while you're still looking behind. Ma tistax ħares lej il-ġejjieni qudiemek jekk kontinwament ħares lura. You can't look ahead if you keep looking behind. Ma tistax ħares il-qudiem jekk inti tibqa' tħares lura. Let me give you a word of encouragement to those of you who are stepping into a new season prophetically in your life. Għajdilkom kalma ta' kuraċ għal dawk li intom ħadidħlu fi staġun profetiku ġdid f'ħajtkom. If you want to discover new horizons, you have to first lose sight of the shore. Jekk inti trid tiskopri orizzonti ġodda, trid ikollok taqbad il-kuraġġ u titlef il-vista tal-bajja li tlaqt minna. Amen. If you want to discover new horizons, you have to first lose sight of the shore. Your horizon is beyond the shore. L-orizzonti tiegħek huma lilin u iktar ola mill-bajja minn fejn tlaqt. Amen. If you have failed, make it a lesson, not a lifetime course. Make it a lesson learned. Jekk inti ffejljajt, għamela li kienet lezzjoni tal-limt minna, mhux kors perpetwu f'ħajtek. One of the things that I like about this saying that I'm about to say right now, this is a message of sayings tonight. Has anyone failed in something? Għaw xaħat tiffailja f'xi ħaġa? Everybody say this with me. Jekk inti ffejljajt x'imkien, li tiffailja ma tispellajiex finali. Failure does not spell final. Failure is another opportunity to start over again. Il-failure li failjajt hija opportunità ċara li tista' terġa' tibda minn ġdid. You know, what's your God? The God of a new beginning. Saħna naqdu Alla tal-bidu ġdid. Born again.
twelid miġdid. Some of you tonight, you need to be born again. Għax pastor, għax jina twilid zvunturata, għax jina twilid timmankata, għax jina twilid manikata, għax jina twilid ix-xurtjata, jew għax jina twilid sfortunata, għax jina twilid tanata, għax jina twilid... Ismawni. Għax minna twilid uħrix minn kawlata. U għazmin li titwilet mill-ġdid. Kulħadd ħares il-dik taħdejk jew il-dak taħdejk. Ejlu issa twilet mill-ġdid. Twilet mill-ġdid. Iqaf għadejt għax inti żventurata u għax inti ġejt minn kawlata u inti ġejja żventurata, issa twilet mill-ġdid. U jekk titwilet mill-ġdid fi Kristu, kollox ikun ġdid tajjeb u mbierek. Halleluja. Amen. Grazzi mulej, amen. Lejla, ħajkolkom opportunità biex il-passat verament ħallih warajk. Lejla ħajkollok opportunità. Tonight you're going to have a true opportunity to leave the past behind you. Tonight you're going to have an opportunity to start 2022 fresh, brand new. Lejla ħajkolkom opportunità biex tibdaw is-sena d-dieħla 2022 verament sena ġdida. Let us leave 2022 brand new. Don't make 2022 another old 2020 whatever. You have an opportunity to make everything new. Take it. Għandek opportunità biex tagħmel kollox ġdid. Bada f'isem Ġesu Kristu. If you want a new job, get up and go and get it. The fact you desire it, it already exists. Jekk inti tixtieq job ġdid, minn fuq dak is-siġġu u mur waħtfu il-fatt li tixtieq dik. Il-fatt li hemm xewqa f'qalbek ta' xi ħaġa, diġà fatt fir-realm talla li diġà jeżisti dak li tixtieq. Ħseb taf għadin. Taf li inti m'hemm xejn li qatt ħsibt fih jew xtaqtu u ma jeżistix. Did you know that you've never desired anything that does not already exist? Because before God put the desires in you, He's already provided you what you desire. Dak kollu li inti diġà xtaqt, Alla tiġà provdilek li ikunu hemmhekk tagħlik. Amen? Alleluja. Grazzi mulej. Il-futur tiegħek mhuwiex fil-passat tiegħek. Your future is not found in your past. Amen? Now, what's done is done, and it cannot be undone. Dak li sar u ma jistax jiġi irreversjat. Let go of your past so you can greet your future. Ħalli warajk il-passat, ħalli inti tista' tilqa il-futur tiegħek. God is not in your past. God is in your now and tomorrow. Now, one thing He cannot change, your past. When we say God can do everything, it's not true. Alla ma jistax jagħmel kollox. He can't lie. Ma jistax jikdeb. Ma jistax ibiddillek il-passat tiegħek. He cannot change your past. But He can use your past and change your future. Imma jista' juża l-passat tiegħek u jbiddilek il-futur tiegħek. Amen? So, wake up, rise up, and grab hold of the potential future. Minn hemm u waqbad il-potenzjal li għandek qudiemek. Halleluja f'isem Ġesu Kristu. Hemm affarijiet li Alla qallek they're done. There are certain things that God has already said they're done. What is done? 1. You're forgiven. Int maħfu tiġa. You're already forgiven. You're already forgiven. Il-kalma tal-Alla tgħidilna you're already forgiven. Int ġa maħfur. By the way, God does not forgive you when you say I'm sorry. Alla ma jaħfilekx meta inti tgħidlu sorry da. Inti taħlesilek innifsek meta tgħid int sorry. Alla ħafillek qabel.
Għax kien jaf li ħatamel ftira u froġa qabel. God has already prepared for you forgiveness ahead of time before you messed up. Because he knew that you're going to mess up. Hallelujah. What's already done? Your healing is done. Taf kam il-Bibja tgħid kam il-darba tgħid li inti kont infejjaq, mhux ħatkun infejjaq. Li intom infejqin. Kemm il-darba mhux l-ewwel Pietru kapitlu 3, kapitlu 24 biss ta' fejn tgħidulhom permezz ta' ġiħiet jew inti kont infejjaq mhux biss. Taf kemm il-darba jgħid jgħidu inti infejjaq. Mhux inti ħatkun ta'. Jew tiġa kont. When Jesus speaks about healing, for example, including forgiveness, mhux inti ħatkun infejjaq, mhux inti ħatkun magħfur, you're already forgiven. Your sins are forgiven. It's past. One of the things that you see Jesus constantly trying to get people out of is being stuck in the past. Waħda mill-affarijiet li Ġesu naraw il-Ġesu kontinwament jipprova jaqra l-nies minnhom huwa meta nies li għadhom imwaħħli mal-passat. Because your past, if you remain stuck to it, is your enemy. It won't allow you to see your future. How many times Jesus says you're forgiven? You're forgiven. No, not you're going to. Mux ħatkun. You are already forgiven. Inti tiġa maħfu. You're already healed. You're already saved. Taf li d-dinja tiġa salvata? ċiġifieri? Id-dinja tiġa salvata meta bniedem jersaq lej Kristu qed jirċievi dak li diġà ġie mlesti bil-quddiem għalih. Tifhmu? Il-passat ta' Alla huwa l-futur tiegħek. The past of my God, the past of God is your future. You're already loved. Inti diġà maħbub. Lord, do you love me? I've already loved you. Infatti il-programm ħabbejtek minn hemm ġiet minn Ġeremija 31. With everlasting love I have loved you. Ekkejt il-mulej. Bimħabba l-dejjem jien diġà ħabbejtek. Minn hemm ġie l-programm ta' ħabbejtek minn Ġeremija għadek l-din. Kun jgħidu li għaliex mhux inħobbok. Għax Ġesu ma qalx jiena inħobbok. Għallom jien tiġa ħabbejtek. Ġifieri relevanti x'tagħmel inti tiġa ħabbejtek. Ġifieri l-mħabba tiegħi għalik mhux ibbażata fuq kif tirrispondini int. Tiġa ħabbejtek. Għalhekk ħabbejtek. Hallelujah. Thank you, Lord. Grazzi Ġesu. Inti tiġa magħżul. You've already been chosen. Has God chosen you? Yes. Alla għażalni, iva tiġa magħżul inti. Let go and let God. Let go and let God. Bħal marajna. Jekk inti trid bl-Ingliż inħobb aħjar di. If you want your tank full, this is the tank. Hawnhekk għandna tank tal-gwerra. Hawnhekk għandna tank, hawn xi wħud minnkom għandhom it-tank tagħkom ikbar mit-tank tiegħek. Imma if you want your tank to be full, be thankful. Amen. Hallelujah. So be thankful. A person who's always thankful is a person happy. Did you know that? Il-bniedem li huwa dejjem qalbu mimlija ringrazzjament huwa bniedem kontent. Il-bniedem mhux kontent xiex. Għax b'xejn mhu kontent. Dejjem irid. Issa mhux qed ngħidlek għax trid m'intix kontenta, għax issa kun trid aħjar. Imma kun kontent titgħallem, kun kontent dak li għandek. Mbagħad tista' titlob għal iktar. Għax we do serve the God of the abundance. We do serve the God of more. Amen, aħna naqdu lill-Alla ta' aktar u ta' abbondanza. Imma kun kontent. Kun grat. I like this as well. If you want to be great, be grateful. Jekk kif tkun bniedem kbir, kun grat. Kun grat. If you want to be happy, look to make somebody else happy. Fittax il-min tamel ħaddieħor. When you make two people happy, one of those two people is you. Meta inti tagħmel dejjem in-nies kontenti waħda minn dawk in-nies jew anti.
Amen. Use your stumbling blocks into stepping stones. It-fixkil situazzjonijiet li l-għadu ġab kontra tijak użom bħala opportunitajiet biex tola u tersa iktar għad-destin tijak. Amen. L-iskrittura xtejdinna fl-ewwel Pietru kapitlu 2. Jesus, he was the rejected stone, but he became the cornerstone. Dak li għadu attakkalek u propju dak li Alla ħajużak biex jollik bih. Halleluja. Grazie mulej. Are we ready to let go of the past? Are you ready to let go of the past? Les biex tħalli il-passat warajk? Those who've hurt you, let go. Dawk li weġġawk. Erħi. Berikom. Dawk li weġġawni ħajibqaw fi 2021, mux ħanġibom miħaj fi 2022. Those who have hurt me, I'm not going to give you the privilege to bring you with me in 2022. I'm going to leave you stuck in 21. Amen. Dawk li kienu injusti miħaj u kattivi miħaj, I'm going to leave you stuck in 21. I'm not going to bring you in my 22. Dawk li intom kontu injusti miħaj u kattivi miħaj, ħanħallikom inwaħlin fi 2021. Mux ħandaħħalkom fi 22 miħaj. Amen? Għax il-22 ġdida, sabiħa, mimlija, ġit u prosperita. Amen? Grazzi l-mulej. Halleluja, grazzi l-mulej. Grazzi Ġesu. Ejjan umu bil-fqa. Ejjan itolmu. Ħattu pjaċi? Grazzi l-mulej. Min għafti tiħor, għan isidinkom biex intom u kol ta' tuxida. Għal xamil ma'kom il-mulej. Amen? Għal dawk li intom it-taraw fuq YouTube ħassa. For those of you who are watching via YouTube or television or Facebook, make a decision to start to leave the past behind you so that you can enter a bright future. I have another saying I'm reminded of right now, and the saying you iftakart fil-issa. If you keep looking at your past, you are risking that your past will become your future. Jekk inti tibqa' tħares lejn il-passat, qed tirriskja li l-passat tiegħek terġa' tintaqa' miegħu fil-futur tiegħek. That could be drugs, that could be bad habits, that could be bad company, jista' jkun kumpanija ħażina, droga, vizzijiet ħażina. No, today, shut the door in Jesus' name. Shut the door in Jesus' name. That means you're going to make some changes so that nothing will hinder your future. Inta ħajkollok tagħmel xi ċibtu bidlit biex inti ma tħallix il-futur tiegħek jiġi blokkat. Amen. I've made a change. Yesterday I made a change. I made a change and I felt so better about myself. Il-bira ħina għamil bidla biex fil-sena ġdida jrid nagħmel ċertu offerti nagħmilhom differenti. Alla ħjar tiegħi. Amen. Halleluja. Jekk inti l-lum jataw u tgħid li pasta jiena rrid nagħlaq il-bibien kollha fil-ħajja tiegħi. Rrid nagħlaq il-bibien għall-għadu, rrid nagħlaq il-bibien vizzijiet ħżiena, rrid nagħlaq il-bibien billi naħfer il-bibien weġġani fil-passat, rrid nagħlaq il-bibien kollha. Rrid nagħlaq il-bibien tal-ħajja li kelli u rrid biex nibda ħajja ġdida ma' Kristu Ġesu. Għaw xi ħadd illejla li pasta jiena nixtieq nibda ħajja ġdida mal-mulej, għaw min iktar. Grazzi mulej, nara jiena grazzi mulej. Il-lejla intom, dawk li għalejtu jdejkom jew fuq televizjoni, YouTube, Facebook, għalejtu jdejkom biex tibdew ħajja ġdida. Bella la ħatibda ħajja ġdida, il-passat rrid jitbiċċa llum. Irrid jingħalaqgħu illum. Amen? Jekk xi ħadd iġejlek kemm inti tiftakar qabel le ma niftakarx għax dak ħalejtu warajja. Issa ġejt tant il-mulej. Dak passat. Dak mitfun. Dak kien fit-2021, illum x'inhu? 2022, għalhekk mhix jien hemmhekk. Għalek minix fit-2021, għax issa mxejt il-qoddim minn tantek waħħal fit-2021, u ġera. Sewa, mela jgħat fit-2022. Mela ma tiftakjar, xamilna, ma ġewatilu, ma niftakar, jena mek dak laqtu jena s-sajda fil-2022, inta tekken waħħal fil-2021. Amen? Kem tiġi tajba diġbin, taġabni ħanu zadi. That's true.
But these things will set you free. Dawn affarijiet li jeħilsuk. Amen? Għal dawk kollha li għalejtu jdejkom u għal dawk kollha li intom qed taraw fuq YouTube, Facebook, televiżjoni, minn qalbek issa. Ejdi talba warajja. Minn qalbek imma poġġ għala għajnejk. Poġġi jidek fuq qalbek. Tħares l-ewlem, u għajt minn qalbek dit talba. Ejda minn qalbek u għajda bizzejek li tisma lilek nifsek tejda. Għax il-Bibja tgħidlek li tittemmen u li tistqarra. Ejda talba warajja sa stess. Those of you who are in English, you may say this in English. Are the English translation? Say this in English in your repeating with the translators. Ejda talba warajja sa stess. Missi għaddis. Il-passat tiegħi għadda. U għalhekk jissejjaħ passat. Għamilt x'għamilt? Ġara x'ġara? Issa għadda. Ma nista' nbiddel xejn f'dak li ġara. Mulej kull min weġġani fil-passat tiegħi. Jekk jien żbaljajt ma' xi ħadd ieħor fil-passat tiegħi. Issa ma nista' nagħmel xejn. Nirringrazzjak li qed tagħtini opportunità biex nibda mill-bidu. Paġna ġdida. Bidu ġdid. Nitolbok aħfirli fejn jien weġġajtek mulej u fejn jien għaddnibt kontra tiegħek. Mulej, naf li bil-passat ma nista' nagħmel xejn. Il-passat ma nistax nibdlu. Imma grazzi mulej li inti tista' tuża l-passat tiegħi biex ikolli futur aħjar, futur ġdid. Mhux biex ġdid, imma futur fik, futur qaddis, futur fi Kristu. Għalhekk f'din il-ġurnata nagħlaq il-bieb għall-passat tiegħi. Vizzijiet ħżiena tal-passat. Persuni li weġġawni fil-passat tiegħi. Affarijiet ħżiena li jien għamilt f'din is-sena li għaddiet. Ma nistax nibdilhom. Imma nitolbok maħfra mulej. U rrid nibda bidu ġdid. Ġessu, ejja f'qalbi. Kun inti s-sit ta' ħajti, salvani mulej. U għatini bidu ġdid. Għatini ħajja ġdida. Imlini bl-Ispiritu Santu. Inti għamilni l-lum bettija ġdida u imlini b'imbit ġdid mulej. Mux imbit antik. Imma imbit ġdid ħelu tijak mulej għadis. Mulej kull min weġġani din is-sena li għaddiet u snin oħrajn, naħfrilhom issa stess. Għax marriċ nġibhom miegħi fl-2022. Irrid inħallihom warajja. Dawk l-esperjenzi fejn żbaljajt, fejn weġġawni, jew weġġajtin il-ħadd ieħor, irrid inħallihom warajja. Ġesu aħfilli. U għejni biex nibda bidu ġdid. Imlini issa stess bil-imħabba tiegħek. Għatini l-kuraġġ mulej biex millum qudiem ngħix għalik. Grazzi li bil-grazzja tiegħek qed tħallini nara it-tmiem ta' din is-sena. Il-bibin kollha li jiena ftaħt f'ħajti tad-demonju, vizzijiet ħżiena, kliem ħażin li jien qed. Nagħlaq dawk il-bibin kollha. U nkeċċ il-barra minn ħajti lid-demonju u fejn daħal f'ħajti jew jien daħħaltu stess, nikmandaħ biex jitlaq il-barra minn ħajti issa stess. Bil-qawwa tiegħek Ġesu Kristu. Xitan ma rridekx iktar f'ħajti. Ma rridekx tidħol fis-sena ġdida miegħi. Ħanħallik warajja fl-2021. Fissem Ġesu Kristu. U l-kull min weġġani naħfirlek issa stess. Inħallik warajja. Ħanħallik fil-passat tiegħi. Il-futur tiegħi huwa mimli ġejt, mimli jena, prosperità, paċi u mħabba fi Kristu. Dan huwa l-futur tiegħi. Id-deċiżjoni llum nagħmilha. Il-bibin kollha ħżiena llum nagħlaqhom. U niftaħ bibin ġodda, bib ġdid li jsejjaħ Ġesu il-bib tal-ġenna. U il-bib vera. Int il-bib vera hija Ġesu. Grazzi li llum inti is-sit tiegħi
u s-salvatur tiegħi. Grazzi Mulej li ħfirt li d-dumbieti kollha. Grazzi tal-maħabba tiegħi. Anke meta jiena kont fil-ħażin, inti xorta ħfirt li. Nirringrazzjak. Nagħtik glorja u tifħir minn qalbi. U nilqa b'qalbi miftuħa din is-sena ġdida u dan l-istaġun ġdid. Fi Kristu Ġesu, għal glorja tiegħek Missier. Amen. Halleluja. Għatu ċabċipa l-Mulej. Halleluja, halleluja. Eżis aħwa daw kolla ta' YouTube u Facebook, nirringrazzjakom li kontu maħna. Nawguralkom sena ġdida mimlija ġid, ena paċi, ferħ, saħħa u prosperità. Is-sena d-dieħla, għada, nerġaw nkunu għaw fis-seba ta' filgħaxija għall-ewwel service ta' sena ġdida. Kunu maħnaw. Kif l-inu l-aħjar mod li tibda s-sena ġdida? Li fjak mux bil-Mulej, tfaħru, nirringrazzjak. U stenna li l-Mulej għamela affarijiet kbar fil-ħajja tiegħek din is-sena ġdida. Grazzi Mulej, jekk inti għeddik it-talba llum int salvat, maħfur minn dubietek kollha, ismek ġib miktub fil-ktub tal-ħajja u inti llum ta' Kristus seta tad-demonji ma tistax taħdem iktar fuqek, kompli għaddi l-Mulej b'qalbek kollha. Narawkom is-sena d-dieħla sewada u l-ħadd fil-għodu fl-10.